Ma nistawx nibqaw abbandonati mill-Knisja, għalhekk ser nagħtu ultimatum. Dan huwa kliem Lawrence Gregg, wieħed mill-vittmi tal-abbuż sesswali. Lawrence Gregg fiżem il-vittmi tal-abbuż sesswali meta kienu għadhom tfal fl-orfni ta' Santa Venera għal jekk il-Knisja ma tagħtix kumpens finanzjarju sa frar il-ġej, il-vittmi ser jiftħu kawża quddiem il-qorti, rappreżentati mill-avukat Patrick Valentino. Jekk jitilfu dan il-każ quddiem il-Qorti Maltija, il-vittmi mistennija jtellaw il-każ tagħhom quddiem il-Qorti Ewropea. Lawrence Gregg jgħid li wħud mill-vittmi għadhom ma rkuprawx mit-trawma tal-abbuż sesswali u sallum il-ġurnata ma jistgħux jgħixu ħajja normali. Jien għandi sħabi qegħdin imkisrin tal-misħija l-Knisja laqqas biss tmur tara kif huma u tgħinhom il-Knisja kienet taf bihom u dejjem ma ħadix passi. F'Settembru li għadda l-Knisja kienet qalet li mhux ser tagħti kumpens finanzjarju għax ingħatat parir legali li ma kienx responsabbli tal-abbuż sesswali li sar minn individwi fiħdana. Iżda Monsignor Charles Cicluna li huwa l-uffiċjal ewlieni fil-Vatikan inkarigat minn reati sesswali kien ta' parir li l-Knisja Maltija biex tagħti l-kumpens. Il-Knisja mbagħad ħabbret biss li ser twaqqaf struttura li tinkludi għajnuna minn psikjatri, psikoloġisti u professjonisti soċjali. Iżda Lawrence Gregg jgħid li s'issa ħadd ma komunika magħhom lanqas b'telefonata. Il-Knisja mhux ħanabbuha b'ċertu responsabilità tħallas saħsara li għamlet u rek dawn l-abbużi jibqgħu jsiru